Sa 3 ġimgħat ilu il-Prim Ministru kienet jgħid li l-Parlament m'għandux mandat biex jiddeċiedi u għandu jkun il-poplu permezz ta' referendum li jiddeċiedi dwar it-tħul tad-divorzju f'Malta. Propju l-għada meta l-Eżekuttiv Nazzjonalista iddeċida li d-divorzju irid l-ewwel jgħaddi mill-Parlament, fl-attività politika tal-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru qal li huwa l-poplu li jrid jiddeċiedi. The electorate that takes that decision and not Parliament. Imma fl-istess ħin qed jgħid li l-ewwel il-liġi tad-divorzju trid tgħaddi mill-Parlament. Ir-referendum isir biss jekk il-membri parlamentari jivvutaw favur din il-liġi. Jekk id-69 ruħ tal-Parlament jiddeċidu huma li din liġi jridu joħduha lejn id-direzzjoni biex issir liġi u jivvutaw favur tagħha, sa jkun il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern li sa jressaqu klawżola biex il-liġi tmur għand l-elettorat. Fil-waqt li l-Prim Ministru qed jgħid li se jagħti free vote lill-membri parlamentari tiegħu qed jiddikjara li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra it-tħul tad-divorzju f'pajjiżna. Anke s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borġ Oliver qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem irrispetta l-istituzzjonijiet demokratiċi tal-pajjiż u hekk ser jerġa' jagħmel fuq il-kwistjoni tad-divorzju. Matul din l-attività politika, il-Prim Ministru kompla jpenġi bl-aktar mod ikraħ lill-Partit Laburista u fost affarijiet oħra għalhekk. Għal-Partit Laburista fis-sena 2011 trid tieħu lill-iskejjel tagħna lura għall-blackboard bil-ġibs.